Din is-sena twettqu 65% tal-miżuri fil-budget għas-sena 2020 li kien fih numru rekord ta' 370 miżura. Ir-rata ta' din is-sena hija ftit inqas mill-medja tas-soltu minħabba li n-numru ta' miżuri kellhom jiġu posposti biex ġew mnedija skemi ta' għajnuna oħrajn minħabba l-pandemija. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet li matula l-Liġi Amministrattiva tal-Gvern ippubblikat id-dokument it-twettiq tal-budget biex tagħti rendikont tal-miżuri li ġew implementati din is-sena. Il-Kap taċ-Ċivil Mario Kutajar spjega kif qabel il-pandemija id-bassira tkabbir ekonomiku ta' Malta kien ta' 4%, 2.6% ola mill-medja Ewropea. Bil-miżuri finanzjarji tal-Gvern qed ikun imbassar li Malta jkollha tkabbir ta' 7% is-sena li ġejja. B'kollox il-Gvern ħabbar 4 pakketti finanzjarji tul l-imxija li swew 2 biljuni u 700 miljun euro. Is-Sur Kutajer qal li dawn kollha se jħejju lill-pajjiż biex ikompli fejn ħalla qabel faqet il-pandemija. It-tella ma tkunx daqshekk iebsa jekk isir pjan bil-aqal, jekk isiru pjani bil-aqal bħalma saru, bħalma rajna, fejn il-qat ma kienx astronomiku, fejn l-impjiegi baqgħu hemm, u allura issa meta jgħaddi kollox, m'hemmx għalfejn terġa' tibda titrejnja n-nies, m'hemmx għalfejn in-nies baqgħu f'posthom u x-xogħol allura ikun jista' jaqbad ritmu ferm iktar faċli. Sar ukoll elenku tal-miżuri pendenti minn budgets preċedenti li ġew implementati din is-sena, fejn intwera biċ-ċar li miżuri li jiġu klassifikati li qegħdin fil-proċess ta' implementazzjoni ma jitwarbux wara budget ġdid, imma jibqgħu jiġu segwiti sakemm jitwettqu. Għalhekk hija importanti l-pubblikazzjoni mhux biss bħala trasparenza, mhux biss bħala kontabilità tas-servizz pubbliku tal-Gvern, il-finanzi tiegħu trasparenti għal kollox u anke x-xogħol li nagħmlu bħala servizz pubbliku huwa trasparenti għal kollox. Imma iktar minn hekk hija esperjenza għal ġenerazzjonijiet fil-ġejjieni li iħarsu lejha u jgħidu kif ġraw l-affarijiet li huma talimiet għal kull min jiġi warajna. Il-Ministru għall-Finanzi il-Professur Edward Cicluna qal li r-rata ta' twettiq ta' 65% f'sena straordinarja biċ-ċirkostanzi kollha li ġabet magħha l-pandemija hija impressjonanti għaliex dan il-Gvern rali xorta jaħdem minkejja limitazzjonijiet kollha li kien hawn mhux biss f'pajjiżna imma fid-dinja kollha. Waqt iħares il-qudiem pożittività biex 3 ijiem oħra jippreżenta l-budget għas-sena d-dieħla. In-nies jafu x'jistennew minn dal-Gvern, ma jafux id-dettalji, però magħhom mistrieħ illi Gvern illi iżomm il-wedit tiegħu. Dejjem għamel budget ċertu prudenza u rnexxa u mbagħad se jirrapporta b'mod trasparenti ħafna kull miżura li saret minn dak il-budget. Allura wieħed iħares lejn nhar it-tnejn b'mod pożittiv li jistenna xi ħaġa tajba wkoll.